Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-festa pubblika li tfakkar in-nawfraġġju ta' San Pawl se jiġi inawgurat monument ġdid iddedikat li dan l-istess qaddis li jinsab biżwit il-Barrakat isfel fil-Belt Valletta, il-parti tal-kapitali magħrufa bħala l-Arċipirku. Fil-fatt grupp ta' benefatturi naqdu madwar sentejn ilu biex jinġbru bejnietom u joħolqu l-istatwa tal-bronz għal qaddis waqt li nataw ukoll fondi pubbliċi biex il-proġett ikun jista' jiġi finalizzat. Issa s-sib li ġej se ssir ċerimonja apposta għall-inawgurazzjoni ta' dan il-monument f'serata li se tinkludi wkoll lob tan-nar anke jekk din is-sena l-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl qed tiġi posposta minħabba ċelebrazzjonijiet tal-Karnival. Is-Soċjetà Filarmonika La Vallette li qed tiċċelebra l-150 sena mit-twaqqif tagħha se tieħu semm fl-inaugurazzjoni tal-Monument tal-Bronz ta' San Pawl. Mal-mikrofonu ta' One News il-Viċi President tas-Soċjetà Filarmonika La Vallette Lino Bartolo sqar li x-xogħol fuq l-istatwa beda sentejn ilu, grazzi wkoll għal fondi mill-Gvern. Propju fl-10 ta' frar li mhux ħadd tkun qed issir il-proċessjoni u l-marċ tradizzjonali li jsir aħna jdulu tas-sija fil-għaxija qabel il-ftuħ ta' dan il-monument. Is-soċjetà tagħna li hija l-ewwel banda tal-kapitali ħa tagħmel marċ li ħatibda mit-toroq tal-Arċipirku li hawnhekk huwa sinonimu mal-Festa ta' San Pawl, u mbagħad titla' għal triq il-Mediterran wara jiġi inawgurat il-monument. Wara l-monument is-soċjetà tagħna ħa tagħmel programm ta' marċi brijużi. Tkellimna wkoll ma' Franz Mintoff, President tal-Valletta St. Paul's Football Club, ukoll kontributuri f'dan il-proġett. Għalina li xira li dan il-proġett jiġi ċelebrat fil-ġurnata tal-Patrun fejn nhar is-Sibt 10 ta' frar. Il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jara mill-qrib dan il-monument jiġi inawgurat f'atmosfera ta' divertiment. Mintoff tenna kif inħasset il-ħtieġa li jinħoloq dan il-monument ta' San Pawl li hu marbut mal-parti tal-kapitali imsejħa l-Arċipirku. Li tagħmel simbolu bħal da u tagħmel rikordju għal futur ta' kulħadd ta' uliedna li jgħaddi żmienu tajt isma' hemmhekk hemm proġett li jibqa' msemmi huwa ta' sodisfazzjon għal kulħadd. U narġa' nirrepeti l-Arċipirku huwa it-tim l-oriġinatur li dejjem jiffollowja l-festa bil-qalb. Sor Mintoff, grazzi.